Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wasal jum ta' festa għall-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. F'Ġerusalem ma' ġenb il-menqa tal-bieb tan-naċ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bezzata. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, sopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu rah qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu, qallu trid tfieq, wieġbu l-marit. Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'kien jitqanqal l-ilma, għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, aqbad frixek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad frixu u beda mixi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq, issibt illum u ma jiswix iġġor frixek. Iżda hu weġibhom, dak li fejjaqni qalli aqbad frixek u imxi. Huma staqsewh, min hu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi? Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu, ara issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilik xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u mar għand il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħaraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-Mulej. L-ewwel qari ikellimna dwar xmara ta' ilma safi, ta' ilma li kapaċi jbiddel il-melħ tal-baħar, ilma li kapaċi jagħti il-ħajja kull fejn jgħaddi. U fl-Evanġelju nsibu mument fejn Ġesu jersaq lejn din in-nixxija, il-menqa li bil-Ludi kien jgħidula Bezzata, u jsib wieħed marit li kien ilu jistenna il-fejqan 38 sena. Trid tfieq, il-marit ma jwiġbux, iva Sinjur, jiena rrid infieq. Imma jispjega lil Ġesu għaliex kien ilu daqshekk jistenna. M'għandix min jitfani fil-menqa x'in jitqanqal l-ilma. Għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Il-Papa Franġisku meta irrifletta fuq dan il-qari spjegalna kif dan ir-raġel iżjed importanti għalih jispjega għaliex ilu ħafna marit milli jirrispondi il-mistoqsija ta' Ġesu. Trid tfieq? Aħna ħafna drabi ukoll ninħlew billi nġibu l-iskużi kollha tad-dinja biex nispjegaw għaliex għamilna ħaġa jew ma għamilniex. Il-Mulej jixtieq ifejjaqna. M'għandux bżonn l-iskużi tagħna. Anke meta nersqu lejh għal fejqan tar-ruħ, m'hemmx għalfejn nippruvaw ngħidulu għaliex dnibna, jafna. Kemm tkun ħaġa sabiħa li meta jistaqsina trid tfieq, ngħidulu Sinjur, fejjaqni.
Meta reġa' ltaqa' ma' dak ir-raġel infejjaq, Ġesu jerġa' jgħidlu: biddel ħajtek biex ma jiġrik lek xi ħaġa għar. Il-Mulej qed jistedinna biex inbidlu ħajjitna. Ir-risposta fidejna.